Fl-aħħar katekesis tiegħi bdejt nitkellem dwar l-imħabba tagħna lejn Ġesu bħala għajn forza ta' tiġdid fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tal-komunità l-Israelija. U mhux biss bħala forza ta' tiġdid, imma bħala dak li xiex għandu jwassal dan it-tiġdid. L-imħabba tagħna lejn Kristu li tfur anke fuq l-imħabba tagħna lejn il-bnedmin. U l-aħħar darba bdejt naqsam magħkom eżistijaj xi aspetti mill-kelma talla dwar x'impoġġu fil-kelma mħabba meta ngħidu x'jiġifieri tħobb il-Ġesu. U rajna illi hija tweġiba għal sejħa l-ewwel kwalità bnejna fuq Sammar kapitlu 12 verus 28 sa 30 meta Ġesu hemmhekk jurina l-ogħla kmandament li nħobbu l-Alla u l-proxmu. Imbagħad minn San Pietru kap 1 verus 8 sa 9 rajna li hija qatta fidi. Nfakkarkom il-kelma ta' Pietru kienet lilu għal kemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Illum eżistijaj se nieħdu aspetti oħrajn naraw sa fiex il-laħqu x'jiġifieri tħobb il-Ġesu. Mela t-tielet kwalità x'jiġifieri tħobb il-Ġesu li nirrifletti fuqha magħkom illum hija l-ubbidjenza lejn il-kelma ta' Ġesu, lejn il-kelma tiegħu. Isimgħu ftit siltiet mill-Iskrittura, mill-Vanġelu, mit-Testament il-Qadim, mit-Testament il-Ġdid biex jgħinuna nifhmu dan nixtieq ngħid. San Ġwan, kapitlu 14, vers 21, jgħidilnek: Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. Bil-maqlub tagħha f'San Ġwan, kapitlu 14, 3 verus l-isfel, vers 24, Ġesu jgħid: min ma jħobbnix ma jħares klimi. L-ewwel ittra ta' San Ġwan, kapitlu 5, vers 3, l-awtur ta' din l-ittra jgħidilna hekk: għax dini l-imħabba ta' Alla, jiġifieri l-imħabba lejn Alla, li nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Għax dini l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Hawnhekk eżistijaj għandna b'mod ċar ħafna li tħobb il-Ġesu ifisser li inti tgħix il-Vanġelu. Li inti żomm il-Vanġelu f'qalbek, iżomm il-kelma ta' Alla fil-qalb tiegħek, min iżomm il-kmandamenti tiegħi u iħarrishom mela inti li żomm il-kelma ta' Alla f'qalbek u li tgħixha dak u l-bniedem illi jħobb il-Ġesu skont Ġesu nnifsu. Żewġ affarijiet, iżomma u tħarisha. Fuq din l-żomma għandna pereżempju wieħed mis-salmi jgħid kif jista' żagħżugħ jgħid safi. Billi jżomm il-kelma f'qalbu. Hekk tgħid it-traduzzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija. It-traduzzjoni ta' Sajdon flok iżomm tgħid dak li jaħżen il-kelma f'qalbu. Kemm hija sabiħa eżistijek din it-tifsira, din l-interpretazzjoni. Illi inti l-ħajja safja, l-ħajja tal-imħabba safja allura, toħroġ daqskemm inti f'qalbek hija mimlija bil-kelma ta' Alla. U niftakru Ġesu jgħidilna f'siltu oħra f'San Mark fil-Vanġelu, meta jgħidilna illi l-ħażen kollu joħroġ minn qalbna. Minn hekk aħna f'qalbna nżommu dak li hemm bħala bnedmin, ħansibu l-ħażen ta' ġewwa fina. Immekk aħna sejrin naħżnu qalbna bil-kelma ta' Alla, allura l-kelma ta' Alla se toħroġ minn ġewwa fina. Forsi hawnhekk nistgħu nifhmu eżistijaj iżbuħija u l-valur tal-Madonna li kienet iżżomm dawn il-ħwejjeġ kollha f'qalba. Ħafna drabi x'kienu dawn il-ħwejjeġ kollha f'qalba kienet il-kelma ta' Alla, il-kliem li Alla qed jgħidilha permezz ta' Ġuseppi, permezz ta' Xmun, però anke l-esperjenzi li kienet għaddejja minnhom il-kelma ta' Alla mhix miktuba.
li Marija iżżomm dan kollu fil-qalb tagħha, qalba mimlija bil-kelma. B'dik li hija ridet Alla li allura. Dak li Alla irid minna. Ma mhux biss biex issir tafa li żomma f'qalba, imma Ġesu jkompli jgħid min iżomm il-kmandamenti tiegħu u jħarishom. Jiġifieri, kif jgħidilna San Ġagbu fl-ittra tiegħu, ma nkunux biss dawk li jisimgħu l-kelma, imma dawk li jagħmluha. U hawnhekk aħna nkanna l-Madonna għal darb'oħra bħala mudell ta' din l-imħabba li żomm il-kelma u li tagħmilha. Meta darba Ġesu jgħidulu hawn ommok barra ħutek jidhom min ommi min ħuti dak li jisimgħu l-kelma u jagħmluha. Dawk huma oħti ommi u ħuti. Allura eżisti f'kelma waħda Ġesu jgħidilna dawk huma li jħobbuni. Dawk li jżommu l-kelma f'qalbhom jisimgħuha jżommuha mhux jisimgħuha u taħarbilhom, iridu jżommu tibqa' mwaħla magħhom ma' qalbhom u jħarsuha. Dawk huma li jħobbuni. Issa niġu għalina eżisti. Dawn iż-żewġ aspetti, jekk aħna ngħidu li nħobbu l-Ġesu, jekk aħna nixtiequ li nibdew nħobbu l-Ġesu, jekk aħna rridu li nħobbu lil Ġesu iktar, allura aħna rrid ikollna dawn it-tliet affarijiet. Aħna rridu li nisimgħu il-kelma tal-Mulej, inżommuha f'qalbna x'ma stax iżommek ma tismajx, u irridu inwettquha fil-prattika, irridu ngħixuha. Li inti tħobb il-Ġesu ifisser, jekk titħobb il-Ġesu ifisser li inti tkun iktar aċċan biex taqra l-Bibja, biex tisma' il-kelma tal-Alla, biex titgħallem il-kelma tal-Alla, biex jgħallmuk dwar il-kelma tal-Alla. Ikollok aċċan aktar li inti tisma' il-leħen ta' Ġesu, il-kelma tiegħu kemm miktuba, però anke l-kelma tiegħu mhix miktuba, il-kelma tiegħu fil-ħajja ta' kuljum. Jekk inti tħobb il-Ġesu, tibda tistaqsi ma' il-Mulej x'qed jgħidli llum lili. Imma f'dawn iċ-ċirkustanzi Alla lili x'qiegħed jgħidli. Ma jistax ikun eżisti li inti tħobb il-Ġesu u ma tismax leħenu. Jew ma jinteressakx li tisma' leħenu. Meta nħobbu rridu nħobbu l-Ġesu rridu nisimgħu dan il-leħen tiegħu u nżommu li jdinna f'qalbna. Ċertament, xi drabi huwa silenzju l-leħen ta' Alla. Għax Alla ma jitkellimx biss bil-kliem. U ma jitkellimx biss fi-skiet. Alla jitkellem biskiet. Alla mela jitkellem bil-kliem, jitkellem fi-skiet u jitkellem biskiet. Xi drabi s-silenzju ta' Alla jsir kelma ta' Alla. U tan drabi l-kelma ta' Alla titwilet mis-silenzju ta' Alla. Min mhux kapaċi joqgħod fis-silenzju ta' Alla qatt ma jisma' l-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla titwilet mis-silenzju tiegħu. Meta Alla jiskot, Alla jitkellem. U għalhekk eżisti n-nies li jħobbu l-Alla, in-nies li huma mlija bl-Ispirtu ta' Alla, in-nies li huma nnamrati ma' Ġesu. Huma nies li jfittxu s-solitudni. Huma nies li jixtiequ l-mumenti waħedhom Alla. Huma l-qaddisin li jfittxu jkunu waħedhom fl-ambjent, fil-kampanja, fil-bosk, f'monasteru, f'kappella fi-skit fl-adorazzjoni. Anke qaddisin miż-żewġin li minkejja jridu jgħixu fl-istorbju tax-xogħol u fl-istorbju tad-dar, u ma dan ifisser ħafna sagrifiċċju għax qalbhom tixtieq is-silenzju, is-solitudni. Kemm għandna bżonn eżisti? Kemm għandna bżonn ma nibżgħux inkunu fi-skiet. Kemm għandna bżonn ma nibżgħux inkunu waħedna mal-Alla. Jekk aħna nħobbu l-Alla, jekk qalbna tixtieq il-Ġesu, we just long to be with him in silence and solitude. Nixtiequ li nkunu miegħu fis-skiet, fis-solitudni. Kif jgħid Alla l-profeta Osea, ir-ruħ noħodha fid-deżert u hemmhekk il-qalba nkellem. Biex il-kmandament tal-Mulej, biex leħnu jidħol f'qalbek u jibqa', għandek bżonn ċerta skiet fil-ħajja. U jekk inti għaddej gaz dawn, gaz mal-pjanċa, non-stop fil-ħajja tiegħek,
allura raftit kif ħatiqaf u ħassib il-momenti jekk mhumiex it-tul imma mqar fil-qosor. Momenti waħdek quddiem is-sakrament f'kappella ta' adorazzjoni fina fi mhix xogħol mhux direttament mid-dar f'kwarta f'kappella. Qabel ma tmur ix-xogħol mur kwarta l-kappella. Jekk int mara tad-dar iqaf xi minnhom mill-ħidma tiegħek fid-dar. Qabel tmur tixtri wara x-xiri fejn tmur hemmhekk waħdek mal-mulej. U f'dal kuntest eżistijej dal-bżonn li nisimgħu il-kelma tal-mulej fis-skiet u s-solitudni nixtieq nagħmel appell minn qalbi b'ħafna mħabba l-ħuti saċerdoti u l-ħuti reliġjużi, patrijiet u sorijiet. Ejjew eżistijej ma nibżawx xi drabi nwafqu l-ħidmiet pastorali tagħna biex aħna nisktu quddiem Alla tagħna. Ma nibżawx noqogħdu fis-skiet quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Anke minn moħħna jgħaddi 100,000 proġett li jkollok x'tagħmel fil-parroċċa, fil-komunità, fil-ħidma pastorali tiegħek. Miegħu nitalmu nifqu hemm għax jekk maħniex qudiemu wafqin, jekk maħniex nissimgħu il-kelma, jekk maħniex naqraw il-Vanġelu, mhux biex nipritkawh, mhux biex nistudjawh, imma bħala kif kien jgħid San George Preka leħen il-maħbub tagħna biex nissimgħu leħenu, biex nozzuh, biex inħobbuh. Jew eżisti nsibu dawn is-silenzju, dan is-skiet fil-ħajja tagħna, skiet f'qalbna u skiet madwarna. Id-dinja hija storbjuża, kif tiskot jibda jġoq il-mobile, fuq it-tablet jibdew leħlin il-messaġġi, it-telefon jibda jdoq, il-qampina tibda ċempel, in-nies jibdew ifittxuk. Però eżisti quddiem dan kollu ma nistgħux aħna ma nilqgħux l-isfida li nħallu l-Alla joħodna f'deżert biex ikellem il-qalbna u nisimgħuh. Inħeġġiġkom eżistijej, ħuti saċerdoti u reliġjużi, ejjew nieħdu l-irtiri tagħna bis-serjetà. Jekk il-Knisja għandha bżonn tiġġedded, aħna għandna bżonn niġġeddu bħala saċerdoti u reliġjużi. Għandna bżonn niftħu qalbna mill-ġdid għal Ġesu, għandna bżonn ikollna anke mumenti ta' irtiri serji, mhux irtiri mimlija tpaċpiċ, mimlija diskors. Irtiri meta aħna nisktu quddiem Alla. Anke jekk dan ifisser ċerta sagrifiċċju u kontroll. Ejjew ma niddejqux eżistijej, ħuti saċerdoti u reliġjużi. Li jekk hemm bżonn nofsinhar fil-ġimgħa noħduh biex inkunu waħedna mal-mulej. Ġesu kien qatta lieli waħdu biex jagħmel ġranet jevanġelizza. Il-qaddisin eżistijej, l-iktar qaddisin illi kienu impenjati pastoralment, kienu jitolbu bil-lejl, San Xarbel, li mhux qaddis ta' ħidma pastorali, u monaku tal-Rit Orientali fi Knisja Maronita Kattolika. It-tħejja tiegħu għall-qudiesa kienet 4 sigħat. 3 sigħat it-tħejja għall-qudies ta' Padri Pio tal-Pjagi. Il-kurat ta' Arsi li jitlob u ġranet Arar. Ċertament forsi aħna m'għandniex l-istess karizmi, l-istess kwalitajiet ta' dawn il-qaddisin qed insemmi, però l-inqas għandhom jispirawna dwar il-bżonn ta' ċerta interjorità, ta' ċerta silenzju, ċerta solitudni, ċerta talb. Kemm għandna bżonn nitalmu naħarbu biex ikunu waħedna mal-mulej ħalli jista' jibatna aktar għand l-oħrajn. Però minn dan is-skiet ma nista' nisimgħu fil-verità l-kelma eżistijej. Skużawni għamil dal-enfasi l-ħuti fis-saċerdozju u fil-ħajja konsagrata, però aħna eżistijej saċerdoti u reliġjużi aħna din fil-qalba tat-tiġdid tal-Knisja. Kif il-Knisja tista' tirriforma ruħha, iġġedded lilha nfisha jekk propju r-rajja tagħha, jekk dawk li huma fil-qalba tal-Knisja ma jiġġeddux huma. U t-tiġdid eżistijej joħroġ minn din l-imħabba l-Ġesu li rridu nisimgħu kemmtu fis-skiet għax inħobbuh. U t-tieni ħaġa li rridu nħarsu l-kelma. Il-kelma tal-Alla rridu nagħmluha mhux biex nisimgħuha. Hawnhekk irridu noqogħdu attenti eżisti għaliex għall-grazzja tal-Alla fi żminijiet għandna ħafna tagħlim dwar il-Bibja. L-ewwel ħaġa li noqogħdu attenti li nieħdu t-tagħlim tajjeb għax drabi f'ċerti programmi ta' radijiet u f'ċerti programmi fuq it-television anke f'Malta
it-talim li jingħata mill-Bibbja għalkemm taraw persuni bl-istess Bibbja tagħna u jitkellmu fuq il-Bibbja, waqt li ċerti affarijiet li jgħidu ma tajbin, però hemm diversi affarijiet li jgħidu li huma ħżiena u żbaljati. U xi drabi ssib min jibla daw l-iżbalji li jkunu qegħdin jisimgħu fuq it-television. Jiġifieri rridu anke naraw li qegħdin nitalmu dwar il-Bibbja minn sorsi f'ambjenti tajbin, mhux eretiċi. Ma fl-istess jien noqogħdu attenti waqt li tajjeb li għandna dan it-talim fuq il-kelma talla, għandna korsijiet mill-Università, mill-Fakultà tat-Teoloġija, korsijiet li nataw mill-Istitut tal-Formazzjoni Permanenti fid-Djoċesi tagħna, korsijiet li nsibu anke faqdiet u movimenti u f'parroċċi li organizzaw lezzju divina li ssir dan kollu tajjeb u għandna bżonn aktar minnu. Biex ħafna mħabba li Ġesu biex nitalmu l-kelma tiegħu x'hekk għalilna. Però ndu attenti li Ġesu għalilna kelma oħra li l-aħħar ċena. Dawn il-ħwejjeġ ta' fuqhom ħenjin intom jekk tagħmluhom. U għak għedinna li tħobbuni ġifieri żommu kemti u tagħmluha. Mela aħna noqogħdu attenti li mhux nitalmu dwar il-kelma talla fiha nfisha biex nkunu nafu, però biex ngħixu l-kelma talla. Biex ngħixu tkunu x'intom dawk biss li tissimgħu l-kelma, sanġakbu ġakwu tajtu ma dak li tagħmluha. Anke xitanja fil-kelma talla u jikwotaw jallima. Però ma jgħixix. Li nkunu nafu il-kelma talla ipoġġina fuq il-livell ta' xjaten. M'hemmx differenza bejnek u bejn ix-xitan li kintom tafu l-Bibbja. Jekk intom tafu l-kelma. Id-differenza hija bejnek u bejn ix-xitan jekk int tgħix il-kelma jew le. Hemmhekk tagħmilna fuq il-livell ta' qdusija. Fuq il-livell tal-għarfien biss aħna biss bħal xjaten. Fuq il-livell ta' ħajja li ngħixu aħna livell ta' qdusija ta' qaddisin. Bħal Ġesu li kien jaf fil-kelma tal-missier għalih wexa, wattaqa, hawn jimmu lej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. B'ħafna mħabba. Ġesu meta jmur għall-passjoni jgħid ħalli ħajmur għaliha ħalli tkun taf id-dinja li huwa jħobb il-missier. Għaliex l-imħabba tal-missier, tal-liben lejn il-missier hija fl-ubbidjenza lejn ir-rida tiegħu. Lejn il-kelma lill-missier tagħha. U hekk irridu nkunu aħna. Li aħna rridu nżommu dil kelma f'qalbna u nħobbu l-Ġesu billi ngħixuha. Però importanti li rridu nifhmu eżisti wkoll illi l-għejxien tal-kelma ma jiġix bil-qawwa tagħna. Għandna bżonn il-forza tal-Ispiritu Santu, il-forza straordinarja tal-imħabba. L-Ispiritu Santu huwa l-uniku qawwa li hawn fid-dinja. U l-unika mħabba vera li hawn fid-dinja. Dak illi San Pawl fir-Rumani kapitlu 5 vers 5 jgħid l-imħabba talla msawba fil-qlubna hija l-unika mħabba totali perfetta. Hija l-imħabba tal-Ispirtu Qaddis li qiegħda fil-qalb tan-nisrani. L-istess Spiritu però li jibqa' jaħdem anke madwar il-persuni li mhumiex maħmda biex iressaqhom lejn Ġesu ħalli jilqgħu din l-imħabba. Allura sisti l-kelma waħedha għandha bżonn il-forza tal-Ispirtu fil-qalb tagħna. Hawnhekk tidħol il-ħajja tas-sagramenti tal-Knisja, mela biex aħna nħobbu lil Ġesu mhux biss nisimgħu l-kelma nkunu nafuha u ngħixuha, ma biex ngħixuha rridu l-forza tas-sagramenti tal-Knisja, is-sagramenti kollha kemm huma x'jagħtuna il-grazzja tal-Ispirtu. Is-sagramenti huma l-mod kif permezz tal-Knisja Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Fil-Mamudija jagħtina l-Ispirtu Santu l-ewwel darba. Fil-Griżma isaħħaħna fid-doni tal-Ispirtu Santu. Fit-qarbin Ġesu huwa bħal Kristu rxox li jidħol għandna kif der li l-apostli ħajjer xux tagħtu jgħidilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Fit-qarbin Ġesu jagħtina l-Ispirtu Santu. Il-Knisja titlob dan fit-telet talba Ewkaristika tagħha fil-Qudies biex dawk li jitqarbnu bil-ġisem u d-dem tiegħek jimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Il-qrar, il-mulej jagħtina il-baċi, hekk jgħidilna saċerdot fl-Assurrezzjoni, jagħtik islim, dan islim huwa l-frott tal-Ispirtu Santu skont it-3 Galatin kapitlu 5 vers 22. Jagħtina l-maħfra ma jagħtina slim. Shalom. Il-griżma tal-morda
hija wkoll mument fejn qassis jitlob id-don tal-Ispirtu Santu fuqna biex ifejjaqna. Iż-żwieġ, l-Ispirtu jagħti l-imħabba tiegħu lill-miżżewġin għal xulxin. L-ordni sagri, is-saċerdozju, il-ġuvni, iż-żagħżugħ, ir-raġel jimtela bil-qawwa tal-Ispirtu biex jista' jmexxi l-poplu talla, biex jista' jipritka, jevanġelizza u biex jista' jqaddes il-poplu talla bis-sagramenti. Araw kif is-sagramenti huma kollha qoti tal-Ispirtu. U aħna eżisti importanti ħafna bħala nsara kattoliċi għax hija verità, mhux aħna kattoliċi għax hija verità. Illi aħna il-ħidma tal-Ispirtu Santu ma norbtux biss mal-kelma u mat-talb privat tagħna ċertament qegħdem ukoll imma anke mal-ħajja sagramentali tal-Knisja. U hawnhekk eżisti għal darb'oħra nix nerġa' ndur lejn is-saċerdoti li qegħdin forsi jsegwuna. Kunu konxi eżisħuti fil-ministeru li jintom l-istrumenti, li aħna l-istrumenti fidejn Ġesu biex jagħti l-Ispirtu Santu. Minn ġo s-saċerdoti joħroġ Pentekoste kontinwu. Is-saċerdot kieku jifhem minnu, kieku nifhmu minnu, is-saċerdot huwa għajn li minna tista' tixrob l-Ispirtu Talla l-ħin kollu. L-ħin kollu bil-qawwa tas-sagramenti li hu marbut magħha. Bil-qawwa Talla li taħdem fih, aħseb wara meta jgħix ħajja qaddisa, meta l-umanità tiegħu tkun dejjem aktar trasparenti għall-ħidma Talla. Ċertament anke jekk saċerdot huwa midna Palla jibqa' jużah. Il-Konċili Vatikani II fi Presbiteru Rumordin issjamilha ċara. Imma mbagħad jgħid ukoll jekk Alla jaħdem anke b'saċerdot qaddis kemm aktar, midneb kemm aktar b'saċerdot qaddis. Dusija tagħna s-saċerdoti sistijej tqaddes il-poplu Talla. Kif San Pio ta' Pietrelcina kien jisma' l-kliem f'qalbu qabel ma' saċerdot, qaddes ħadd qaddes. ċessir qaddisin biex imbagħad tagħmel qaddisin l-oħrajn. Għawlura eżisti mela li nħobbu lil Ġesu waqafna dat-tielet aspett darba oħra nkomplu aspetti oħrajn. Tfisser li tisma' l-kelma. Ejjew bħala saċerdoti eżisti jkollna l-aċċ li nxandru l-kelma Talla. Mhux affarijiet oħrajn, aħna l-kelma jagħtana, affarijiet oħrajn in-nies jistgħuhomhom il-psikoloġi, is-soċjoloġi, it-tobba, l-allima, l-edikaturi u kollox tajjeb m'aħniex kompetizzjoni. Imma tagħna hu li nagħtu l-kelma Talla l-poplu Talla. Jekk aħna saċerdoti ma nagħtux il-kelma Talla l-poplu Talla, x'nagħtuh? Nagħtuh stil ta' ħajja mibni fuq il-psikoloġija, hemm il-psikoloġi biex jagħtu dan. Aħna marbutin mal-kelma, tagħna hija l-kelma. U tagħna rridu nagħmlu l-kelma, u l-kelma rridu nagħtu. Jew nħossuha f'qalbna. Jekk irridu l-Knisja tiġġedded illum, jekk irridu li nies iħobbu l-Ġesu, ejjew nagħtuhom kelmtu għax Ġesu qal li min jisma' l-kmandamenti tiegħu, jisma' l-kelma tiegħu jħarisha. Mela aħna saċerdoti nagħtu l-kelma ta' Alla u ngħinu n-nies jgħixu l-kelma ta' Alla. Jekk irridu li nies iħobbu lil Ġesu, l-ewwel nkunu aħna li nagħmlu dan, ma taħna nkunu strument f'idejn il-mulej biex isir dan u din hija l-Knisja mġedda. Il-mħabba lejn Ġesu għax nisimgħu kemmtu, il-Knisja hija l-post fejn tisma' l-kelma. Id-dinja hija l-post fejn tgħix il-kelma. Però xi drabi d-dinja hija anke l-post fejn tisma' l-kelma u l-Knisja hija l-post fejn tgħix il-kelma. Eżisti ejjew ninġabru flimkien, nisimgħu l-kelma Talla flimkien, ngħixuha flimkien u nħobbu l-Ġesu flimkien.